Skiet assolut l-ebda azzjoni min-naħa tal-gvern dwar id-dil fallut tal-isptarijiet, skandlu ta' 50 miljon euro, flus li qatt ma marru għall-isptarijiet pubbliċi Salluqa, Kering Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, miljuni li setgħu ġew investiti f'aktar mediċini b'xejn biex jitnaqsu il-waiting list u biex tingħata kura aħjar fil-polikliniċi. Jekk tiġi għandi bħala pazjent, il-pazjent qed nittrattawh bħala pajjiż fqir, ngħidlu l-gvern ma jaffordjhomx il-mediċini tiegħek, ixtrihom minn butek, le, il-pazjent irridu ntuh treatment ta' pajjiż sinjur. Madwar ġimgħa ilu l-President tal-MAM, Martin Balzan, sejjaħ dan id-dil bħala wieħed li falla kompletament. L-modell li ntuża inizjalment ma' Vitals, li Vitals għal minn kienu għal fejn marru, sewwa, u li ma' Stewart li kumpanija Amerika, dak il-modell falla. Mela, x'jagħmel business li qed jagħmel telf? Jew jagħlaq, jew he cuts his losses. Għana se nibqgħu noħorġu 50 miljon, nistennew il-ħuta titla' mill-baħar. Sal-ġimgħa li għaddiet Joseph Muscat baqa' jilaba li ma jaf b'xejn u baqa' jaħrab milli wieġeb dwar dan l-iskandlu. Il-proġett tas Stewart Healthcare it-toba sess qal li huwa fallut u rridu jitilqu. Tedinna ftit kemm ħajkunu qed jieħdu flus Stewart Healthcare sena d-dieħla? Ma nafx għal li ma tobba qed tirreferi. Il-mam għal ewwel braħtlula fil-konferenz tal-ħbert li għamel. Smajt li l-President tal-MAM jagħmel stqarrija mhux eżatt kif qed tgħid inti. Dak il-mudell falla. Anki il-Ministeru tas-Saħħa fi skiet totali, inkluż dwar il-fatt li sa ftit tal-ġimgħat ilu Stewart kienu qed jgħidu li anke huma kif għamlu Vitals se jitilqu minn pajjiżna. Xhur ilu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Jidrindelija kien fetaħ kawża l-qorti sabiex l-isptarijiet jirritornaw lura għand in-nies filwaqt li fir-replika l-budget tkellem speċifikament dwar din is-sitwazzjoni fl-isptarijiet u insista li l-gvern jeħtieġ jagħti risposti għad-domandi li qed jistaqsu n-nies, spjegazzjoni dwar fejn qed imorru l-miljuni li ħerġin mit-taxxi tal-poplu.